Għall-ewwel darba fl-ewwel 7 xhur tas-sena Malta qabżet il-miljun turist, dan kif f'Lulju daħlu pajjiżna kważi 230,000 turist, żieda b'saħħitha ta' 10.7% fuq l-istess xahar is-sena li għaddiet. Fl-istess waqt id-dħul turistiku f'Lulju biss kien ta' kważi 230 miljun euro, żieda ta' aktar minn 39 miljun euro meta mqabbel mal-aħħar Lulju taħt amministrazzjoni preċedenti. Biex f'total ta' 7 xhur l-infiq turistiku dirett kien ta' 886 miljun euro. Fl-istess waqt li l-jieli li qattaw pajjiżna wkoll telgħu għal kważi 1,930,000. Is-suq ewlieni baqa' dak tar-Renju Unit, fil-fatt in-numru ta' turisti mir-Renju Unit żdied għal aktar minn 58,000 u l-jieli żdiedu għal kważi 486,000. Però jidher li l-Brexit qed tħalli l-effetti tagħha kif in-nefqa ta' dawn niżlet għal aktar minn 55 miljun euro. Xi ħaġa li però ma neħħitx mill-mertu tas-suċċess kif it-tkabbir fis-swieq oħra qed jagħmel aktar minn tajjeb għal dan it-tnaqqis tant li pajjiżna baqa' jesperjenza rekord wara l-ieħor.